xbarretna flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-qudiesa għal Karmenu u Giovanna Gawċi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bien il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, li tista' kollox, għamel li bil-ferħ qaddis inroddulek ħajr, għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema mexxiena bla qiegħda l quddiem fit-triq tagħna lejk u jimliena bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fija daħal hu ir-ras tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi Teofelu tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema wara li permezz tal-Ispirtu Santu ta' ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara il-passjoni tiegħu derilhom u tawhom ħafna provi li hu ħaj f'erbgħin jum rawħ kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm imma joqogħdu jistennewh sa ma isseħħ il-wegħda tal-Missier li fuqha għalilhom: Smajtu x'kont qedtilkom,
Ġwanni għammed bl-ilma imma intom fi ftit jiem oħra tgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh, Mulej, u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhux biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u ż-żmien li l-missier għad bis-seta għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intkom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u fis-Sammarija u sa truf l-art. Wara li qal dan, huma iħarsu lejh, kien meħud il-fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu b'għajnejhom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej l-għoli u tal-biża' sultan kbir fuq l-allat kollha. Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daqq ta' trombi. Għannu lil Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, jagħtikom spirtu tal-erf u rivelazzjoni biex tarfu s-sewwa. U jdawrilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għan tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina li emminna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-leminija tiegħu fis-sema. Il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss għaż-żmien ta' issa, imma wkoll għal-li ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ir-ras fuq il-Knisja kollha li hi il-ġisem, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, il-11 dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordinalhom Ġesu. Kif rawh,
inxteħtu qudiemu għalkemm xi ħud iddubitaw. Ġesu resa ikellilhom u qalilhom li ngħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak li kollu li jien ordnajtilkom u ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Per Evangelika dicta deleatur nostra delicta. Illum rajna f'Anġelu mimli ferħ għall-umanità kollha. U għalhekk Pawlu biex inħossu fina dan il-ferħ jeżortana nitolbu lill-Alla biex nitolbuh idaw lilna l-għajnejn ta' qalbna ħalli aħna narfu verament dan il-ferħ, din il-glorja li ngħatajna fi Kristu. Però dan bħala awliet Alla imma dejjem adottivi fi Kristu ma jfissirx li aħna ma bqajniex bnedmin. Tantu hekk li b'dan ir-rakkont ta' tluħ fis-sema tal-mulej li nistgħu ngħidu li flimkien ma' dak ta' Pentekoste u dak tal-bidu tal-Knisja illum il-mandat u dakinhar il-Knisja tintela bis-seta biex tagħmel dak li ġiet ordinata tagħmel illum. Beda b'dubju. Hekk Mattew jirrakkuntalna kif meta rawh xi wħud iddubitaw. U fil-bidu tal-Atti tal-Apostli l-ewwel qari li qrajna, dan id-dubju niltaqgħu miegħu jiġi spjegat minn Luqa meta xi ħadd isaqsih. Iwa Marelli issa din is-saltna li tant wetna li twilit għalija biex twaqqafha illi ħsibna illi kollox tfaxxa fix-xejn għaliex wara li segwew daqshekk folol imbagħad spiċċajt imsallab fuq salib. Imbagħad qomt u qegħdna issa żgur kulħadd ħajjemnu imma ma ġbarx ma' sess ta' nies. Kellimtna b'mod personali lili u lill-ieħor imma bqajt ma waqqafta qatt. Issa ħadd waqqafha, sejjer u għadek ma waqqaftix. Għalhekk nistgħu ngħidu illi id-dixxipli sabu li jilhom infushom quddiem kważi kontradizzjoni. Jafu li għal din il-missjoni biex titwaqqaf is-saltna ta' Alla, biex tiġi s-saltna ta' Alla fi Kristu. Hemm bżonn li Kristu jkun magħhom b'mod kostanti. Imma f'daqqa waħda hu sejjer. Għalhekk id-dubju. Issa irridu niftakru li waqt li nżommu f'moħħna li l-Atti tal-Apostli jkomplu mal-Vanġelu ta' San Luqa. San Luqa jibda u jispiċċa l-Vanġelu nistgħu ngħidu b'tannieqa. Tannieqa barka illi kellha sseħħ u ma saħħitx u barka li ngħatat. ċoe jibda r-rakkont tal-Vanġelu bl-istorja ta' Zakkarija. Zakkarija daħal biex jipperforma rit, kellu viżjoni u spiċċa mutu. Però kien previst illi wara illi joħroġ mit-tempju, joħroġ mis-santwarju, ibierak il-poplu biex ixerret fuqhom dik il-grazzja li hu intaqa' magħha. Iżda peress li jimmuta
din il-barka ma ġietx mogħtija, ma kienx f'kundizzjoni li jagħtiha. U fl-aħħar dik il-barka itija Ġesu. Itija Ġesu qabel jitlaq biex dik il-barka issija barka li tibqa'. F'dan il-kuntest tiġi inserita il-missjoni tal-Knisja, ċoe dak li ġie waqqaf Ġesu. X'saltna mela ġie waqqaf Ġesu? Ma kienx saltna kif stennew huma, imma saltna li kienet ħadd inxteret minn qalb għal qalb, minn bniedem għal bniedem, fejn it-tqanqil tal-imħabba tal-qalb ma jippermettix lil dak li jkun li jibqa' siket u qalbu ma tifraħx, ma teżultax fil-mulej u fil-kobor tiegħu. U hekk jasal minn persuna għall-oħra. Mela is-saltna ta' Alla tiġi fik meta inti tiftaħ qalbek għalija, fejn int issir fil-Knisja membru tal-ġisem ħaj ta' Kristu. U dan jista' jseħħ propju għax il-mulej ħadik l-umanità tiegħek, dik il-parti mis-saltna tiegħu, dak li jrid iseħħ dejjem iżjed parti mis-saltna tiegħu fil-glorja ta' Alla. Din hija l-festa tal-lum, din hija l-glorja, biex aħna wkoll nkunu glorja minn glorja fih. U li irriversa u li xerret fuqna il-glorja tal-Missier permezz tiegħu issa l-umanità tagħna tipparteċipa fiha. U intom taħsbu li meta aħna neħtlu fil-kamra ta' ġewwa, fil-fond ta' qalbna quddiem Alla, ma nkunux ma' Ġesu u permezz tiegħu qegħdin intellew mhux biss l-umanità tagħna f'dik ta' Kristu quddiem il-Missier, imma bħalma hu talla dik l-umanità li ħa mingħand Marija li jitaqsama mal-umanità kollha. Għand il-Missier aħna wkoll nkunu qed nindaħlu dik ix-xibka ta' relazzjonijiet, dawk in-nies li aħna nintaqgħu magħhom li jiffurmawha u aħna id-destinati li niffurmawhom bil-preżenza tagħna. Għalhekk din hija l-festa tal-glorja tal-umanità. Għax kif l-anġli kantaw glorja lil Alla fil-għoli ta' smewwiet fil-miliet, illum il-glorja tal-umanità telet fis-smewwiet. Dakinhar id-divinità niżlet fuq l-art u llum l-umanità messet fis-sema. Din hija l-festa tal-glorja ta' Marija wkoll. Għax Ġesu ħa għand il-Missier dak li ħa mingħand ommu, dak li l-iva tagħha libsitu. Però l-iva tagħha libsitu din il-glorja għax l-iva tagħha kienet minsuġa ma' l-iva eterna tiegħu. Li hu kienet itenni b'mod etern quddiem il-Missier u li għażlet li tipparteċipa fiha. U li permezz ta' dik l-iva aħna llum fl-umanità glorifikata ta' Kristu wkoll nipparteċipaw. Din hija s-saltna ta' Alla li timxi minn qalb għal qalb. Ejjew mela b'umiltà quddiem dan il-misteru kbir u b'ferħ li jeżulta fil-mulej Alla tagħna flimkien ma' dak ta' Marija nikkontemplaw dan il-misteru u nkunu grati lejh, grati għad-don tal-imħabba inkondizzjonata li bil-limitu kollu tagħna issa tista' terġa' tiġi inkarnata fina. Għax dak li tela fis-smewwiet tela biex permezz tal-Ispirtu Santu jibqa' dejjem magħna. Jibqa' dejjem magħna fil-Knisja li hija l-ġisem tiegħu permezz tas-sakramenti
u fl-ieħor li huwa xbija tiegħu ikun infaħħar Ġesu Kristu għal dejjem ikun infaħħar. Nagħmlu issa l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, l-Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier li bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u tkellem b'fomm il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Waqt li llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Sidina Ġesu Kristu, ejja nresqu miegħu bħala it-talbiet tagħna quddiem Alla l-Missier. Nippreżentawhomlu bħala n-neċessitajiet tal-umanità tagħna, umanità li fih tixxennaq biex tiġi glorifikata iżda li kultant għadha ferita. Nitolbu għall-familji tagħna biex huma jsiru dejjem iktar ġbija ta' Kristu umanità qaddisa. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-fqar dawk l-iktar viċin tagħna kemm materjalment u kemm spiritwalment biex isiru ġbija ta' dak Kristu li jgħajjad għandi l-għaġġ u aħna narfuh dejjem fihom u nkunu dejjem disposti bid-don tal-Ispirtu Santu biex ngħinuhom f'dak kollu li għandhom bżonn. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu lil mulej jagħtina dejjem l-għajnuna ta' ommu biex tarrafna kif nilbsu dejjem dik l-umanità ġdida fih kif hu libisha minn għandha. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbu lek bi Kristu Sidna. Amen. L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi. L-Ispiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħinja lil fajrin, faraġ u slim ħelsi lilim jasrin. L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi. Ħanati xhieda ħajja ta' twemini, jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li żbaħ aħbar is-saltna ta' Ġesu.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiċ-ċokon tagħna mulej se nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa aħna u nagħtu ġieħ lil-libnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u l-grazzja tiegħek nintrefew lejh fil-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq, nerfewhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebaħ fuq il-mewt u d-dnub. Illum fost l-aġeb tal-anġli tela fil-għoli tas-smewwiet. Daħal medjatur bejn Alla u l-bniedem, imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qatt immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qassam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmnu u Giovanna Gawċi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Agħtina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja agħtina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu Addis tal-mulej, dawa lil-muħna lil
Spiritu ta' faraġ ta' dawl, il-għawġ dal-lamna farrakna bismi, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fismi. Spiritu ta' mħabba bla is, li lek foħija min qalbna natu, flimkien mal-miskin ma' Ġesu l-ħellis, lilkom kull glorja, amen. Ngħidu issa flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li int tinsab ta' bilħaq fis-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nixtax nilqek ġewwa fija sakramentalment, nitolbok li tiġi ġo fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ejja nirrikorru issa għand l-Om tagħna tas-sema biex iżommna dejjem protetti taħt il-velu tagħha, il-velu matern tagħha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm-Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm-Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm-Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familji, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, int tatina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu nisrani li jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema fina diġà tinsab miegħek in-natura tagħna il-bnedmin bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lill Alla.